Nixxuni ringrazzjaw lil World Marketing għall-affarijiet tal-kċina, Snow White Meat and Poultry għall-laħam u t-tġieġ, Connie's Fish Shop għall-ħut, Big Fresh għall-ħaxix u l-frott, u għall-ingredienti l-oħra l-Scott Supermarket. Nisselmilkom nil-għakom biex t-għattaw ftit ħin miħaj għanna raw sen sajru l-lum. Nistaw najdu għanna ikel li zgur ħatuħdu għosbiħ. L-ewa ricetta li ħajkonna hija ricetta li nħu għosin sajjara d-darf dawn nizminijiet hija gulax bil-laħam ta' ċanga. Pero, minn ħan sajjar wahdi l-lum, għax għandi wahda mill-akbar bib tijaj li ġitt ta' sistini fil-program u ħajkun għos tijaj għax vera ta' fil-sajjar u nista' najt anka tal-lim nitista u miħaj ħajkolli l-Liz Said. Nil-għak miħaj Liz, kif inti Liz? Thank you tal-ġejta. Tak, tak, kif inti tal-Liz? Nafli inti mħabta ħafna. U sebtejn biex tiġi miħaj. Le, għidim għalik. Nista najdilkom namlu kopja vera tajba. Għalix, għax jħab nsajja l-ekel. Imma Liz ħab t-sajja ħelu. U kol, jiva, ħabta vera ħelu kol. Is-sajda ħelu għandix paċenzja li, pero. Meta jkolli bżon insajjar. Ma xi riċetta li mmulla u naħseb it-telespettaturi ġieli tajtu. Illum ħanamlu l-gulax, m'hafx kif inti dilettenta tal-laħam biċ-ċanga u hekk. U ħanagħmel ingredjenti varji, però qabel xejn ma nibda l-gulax, hawnhekk għandi ftit għax jiena nipprova ndaħħal ħafna. Kollox iva sewwa tagħmel. Mela hawnhekk għandi ara fil-grillioso għandi patata ħelwa sweet potatoes. Kem tobba sweet potatoes li s-sużan? Jina, nħobnu zaħafna. Nħobnu zaħafna, anki pala topping, per esempio, tamel xie, kifettajt inti tużan l-ħam, tamel torta. Illum għanim li għajin dik il-patata. Ettar? Għanim li għajin sweet potatoes, pero għanu l-opportunità. Li għawa kan diftit l-ews, tajd li mil-gulax, il-patata, kif intaqleb il-ews. Mela, imma il-telespettaturi naf li jisegwuni, tajjeb, u għet jifmuni għawek, xi preparamenti li tnagħme. Għawa kan di l-ews, li l-ews u għanej. Nej, għaw bil-qoxra u kollu. Bil-qoxra u kollu, u għan sajru, għan inkalja fil-grillioso għal madwar 10 minuti. Għetikum bizziet hun, għax kif il-lestu l-gulax, preparat biex jibda jisir, ħajkolli dak il-lews biex bin-nutri mix nagħmlu l-butira. Allura ma jiġi naħawat il dawk jagħti seguna, l-ewwel ħaġa li għamilt huwa sajjart il-patata u hekk għandna l-patata ħelwa li issa ħalli hemmhekk u wara li nagħmlu l-gulax u l-butir inkun nistgħu nimlewha dik u dil-patata nimliha bit-tiġiġ. Għax jiena naħseb għal dawk kollha li forsi jaħdmu. Preċiż. U jdiħdu maħħom il-xorb għala lanċ. Jom kella t-tġi s-siba l-esta. Jow għatfall ġaw mill-iskola t-tjom xaħġa differenti. ħanim loħ bit-tġi ċ-ingredienti vera tajbin, pero aktar il-qoddim. Mela għu għanna l-lewset jinxtewa, emmek għanna l-patata d-ġiġa sajjanja u għan sajru il-gulax. Ġi dak il-lewset t-tajnjajtu, Nancy? Iva, ta' 150 għal 10 minuti, kwarta l-aktar, mux iktar, 150. Issa, għawek għandi wahda mill-kesseroz nuħu għost nuża jiena, nixħalu n-nar, għawek dejjem nużaw elettrik. Biex nżommu iktar ikċina sejf, farina, fl-studios, u għandi ftit basal mux ħażin. Dan il-basal sajartu qabel, għandi daq żewġ baslit kbar jew tlieta, u ħanagħmlu l-gulax. Issa waħda mill-ingredjenti li ħanagħmel għall-gulax huwa il-basal u għandi t-tom aħdar. Il-mama tiegħi kienet tgħidilna li nagħluh fl-ilma u nixorbuh vera tajjeb għall-istonku. Nifsa kan anki t-tfal ġieli konna nagħmlu fis-smit. Veru, tfakkarni. Issa hawnhekk għandna ingredjenti ieħor li huwa l-felfel. Ħafna drabi. Għamil nibża minnu dak għax għajdu jaħraq. Iva, eżatt, però kif sa nagħmlu jien issa, mhux se jibqa' jaħraq. Proset. Dan tajjeb ħafna għal min ibatti bil-high pressure, bil-pressjoni. Kif tal-limtina. Issa hawnhekk jien għandi l-misħun, dam intu fil-misħun. Meta tagħmlu fil-misħun, għax huwa mhux il-bżar jaħraq. Le. Iż-żerrija. Allura jiena hawnhekk għandi il-bżar għamtu fil-misħun.
li rrit nagħmel huwa niftħu minn nofsek. Misħuni għalik. Misħun fiter u kol tajjeb, ta'? Kem għal-kem dawimtu? Xiktar minn 5 minuti. Issa dik iż-żerrija, jekk irrid nagħmilha hekk, u ma tibqax taħraq. Ftaħtu jiena. Għaliex għax xarrabta? Eh, għax xarrabta bil-misħun. Tara bil-misħun. Tifhem? Hekk ix-xarraba bil-misħun. Inti iż-żerrija ma tibqax taħraq. Taħila il- Dak li jaħraq bil-misħun. Tajjeb. Sa mbagħad naqbad sikkina nadifa. U niskrepja f'. U xorta t-tneħija zerri. Ejja, jemma n-neħiex id-dar, ta'? Għaddik n-naqra fil-fil toġobni. Top, ejk, jitbadaq xej. Imma jina għadda u kolla. Le, ma vera ma tibqax, eh? Xej, xej, veru. Vera, għax nuza. Għax ma għodna fadi. Nuza, meta kun ħajkolli n-nis id-dar jina. Għalli xeħe, jibżob, ma tkunx taf min. Min ħajkun għad-dar, xoħu. Min irridu jaħraq minn. Ekkin kun naf, un bat n-qattaw rqiq. Fina nħok nuza, ma rittammetti li iż-żerrija dejjem neħja waqt u konna fadjara din għandha. Fil-mishun, iktama fil-mishun. Tamra fil-mishun. Ma jibqax. Għax dejjem tajt mhux tibqa' li xi żerrija waħda. Eżatti. U tiġi għandha li ma jħobbx li jaħraq mbagħad. Eżatti. Hawnhekk mela għandna l-basla l-ewwel ħaġa li nagħmlu qurrant għadu ftit lagħtu hawnhekk. U issa ħanitfadan il-biċċiet tal-felfel li neħejn ilu ż-żerrija. Mija uħan zidu ftit paprika. Anki sabri għamna sabri hux. Anki fala kulur. Eżat, għawek għanna ftit paprika, toġobni ħafna. U jena għandi teknika, kif insajer il-laħan forsi minix ħan għalmek, imma inti kedeja. Għadda minn taħallem jien. Għadda kem taħallem ċaħġa diġa. Li niddej u li meta nsajru il-laħan ta' ċanga prest juwa. Laħan ma fih xaħam, iġi kibes. Allura l-aktar ħaġa importanti hija li nqattaw fidadi kif qed taraw għall-gulax. U nqiddu fuq in-nar isir biftit imbit u mel ħoxxon. U nħalli ħisir għal satej jew tlieta. Tiktek bil-mod. Eżatt. Dik hija t-teknika li tittuża għall-laħam. U bekk se jġik il-veru tari. Tari, għax issa hawnhekk għandi l-basra diġà sajjarta. Hawnhekk xorta n-nar, hemmhekk għandi l-felfel naddaftu miż-żerrija u wsiltu bil-misħun, għandi r-rant. Paprika. Tajdi dak ir-rant kollu ma jimpurtax, dak it-toma tajba ħadd hawnhekk hemm in-neħħija mbagħad u daqshekk. Sewwa. Naqbad dan il-laħam u nitfgħu. Kollox. Riċipjent wieħed. Sewwa. Ara kemm jerqi sabiħ. Gravy. Kull ma trid tħallih isir bil-mod. Insieħ. Dik l-aġla l-laħam. Jagħmlu ibes. Eżatt. Jekk taħtfu jagħmlu ibes. Nalaq bilatu u nwarbu il-borma għalli issa naħsluha. U kemm se tħallih da issa? Għad tfaddalli x'inżidu. Arba għalek, ok. Għanna xi gradjenti ħanżidulu. Arba għalek. Għanna t-tew maħdar. Eh, sew għandek it-tew maħdar. Li jena t-tew maħdar, meta jkun fl-istagġun. Tużaħu. Kemm inħobbu. Sejra ara, qatt ma stopanejt. Le, ma tużax. Nużax, imma f'affarijiet mal-qoċ, mal-xi patata, mal-laħam hekk bħala. Anke nagħmel kesserewli d-dar, ikolli tew waħda ħalliha l-aħħar biex nitfaħħa. Issa jiena t-tew maħdar nużalu kważi kollox. Kollox, iva. Kważi kollox, naħslu sew. Jien għandi vizzju liż. Meta nixtri l-ħaxix, u vera ntida tieħu paċenzja bija, nirringrazzja mill-qalb. U hawnhekk naqbad kemm nista. Teħodlu kemm tista'. Eżatt. Għax dik il-ħaxix kollu jiena ngħidilhom, ngħidu uża kollox. Eh, veru. Għax hi kollha tajba, sal-ftaf. Eżatt. Tajba allura jsu il-gulax jisek tfajt. Kollox mill-art, meta taqli l-basla, jisek tfajt kollox mill-art. Kollox mill-art, bat. Jittil l-laħam li sajjar taqxej. Eżatt. Dak taqxej, sajjartu mux ħazi. Eżatt. Sajjartu mux ħazi. Issa wek nqattal bżaru. Jien l-aktar. Kem għandek ħaxix sabiħ. Ħafna sabiħ. Ħalissa ħafna. Ħaxix frisk, tajjeb ħafna. U l-bżar aħmar ħel u fil-għamil tomat toma tajba. Eħe, aħjar, għara bżar aħdar, bżar aħdar, bħal, jgħamil, jisu jirrepeti wis, uċ, għawi wis. L-aħmar iktar ħelu. Jina daf li nara li l-aħmar huwa ħelu. Suppost nużaw il-magna, nużaw xej magna, ta' ħajt għattali. Eħe, ura. L-istess daqs. Għaxina fil-bor ma nkwiet nara l-istess daqs. Allura,
ċini l-ikla favorita tija, Kliz? ċini l-ikla l-ikla favorita tija? Jina nħob l-ikel Malti. Jina, per eżempju, nħob il-fenek. Dallu. Nħob l-aljotta, per eżempju, nħob il-timpana. Nħob ħafna l-ikel Malti. U fil-fat, anki meta għamur xie restaurant, unajt, nitċek jom, meta għek kolom l-ikel Malti, unajt, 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 Għaj, minna hop niprofa, taħġi fin, hop niprofa jikel differenti. U minn fejġi b'tadin il-namra li tamer ħafna ħellu għek? ħellu, jina anki il-namra tal-iktar li t-tisir, minna għantin mamatija jina. Mamatija kienet sajjar, kienet dem, u anki ħellu kienet hop t-dekora. U minn hemm ġibta jina, jina ma mortx nitallem, kienek najdlom jina. Il-tallim laqwa tallim il-daru. Eħej, hop il-veru, hop il-sajjar. Sekonda jiġina, kollum għattanda. Preċis, eħe, veru. U dik il-ħagġa li. Iktar malaj u koll. Iktar preċis. Inka l-borma hija preċiża jiena. Preċis, iktar jisir kif jisir. Għax jiena mbagħad organizzata anke l-ingredjenti kulhom notfa. Kif jiġri? L-affarijiet li tippreparahom qabel hux veru, għandek ħafna preparazzjoni. Eżatt, eżatt. Right? Saħawdu kollox flimkien. Mela s-sara, xitfajna. Jina ke kulurek, bħal s-saħaw il-kulurek. Eżatt. Kemmu sabi. Għanna l-basal, il-tawm, il-paprika, il-felfer, il-bżar aħmar ħellu. Dawkum għal-ingredienti flimkien marran. Tirrant ħajatik il-toma. Għamilna ftit imbit mal-laħam, sajanni għal-masija satejn, anka t-letzija tek kollok il-ċas. Għal-ħitek tek. Ija, għal-ħitek tek, ma tal-ħitek tek. Tot attenta li ma jinxiflekx. Jinnota attenta minn ħin għal-ħin. Tamlu fuq burner baxxa, mandek xalfej, mux sejħax. Għax jirħiju da xie. Dikki kolla, eżat. Ma jinħarax, ok. U dawkum għal-ingredienti kolla li tfajna. Fl-axar net, meta kważi kulles, jina għawek għandi ċiċri. ċiċri. Għallejta qabel, right. Sinnija, xarrabnija, għallejnija u għallejta bigwita. Għawek għandi il-red kidney beans. Ukoll. Sewa. L-istess ħaġa. Ukoll, allura nżid fl-aħħar net iċ-ċiċri, il-red kidney beans. Għadda ġam sajrin, allura. Għadda għum għalisti, daqse kollox. Issa da' tajd li mandek xejn ġjus, nistan zidu ftit zajra ilma, imma l-issa t-ħalli għakun narbax. Jelħiju. Għassa jelħi wahdu. Tajjeb, liktar ma zommu fil-ġusis naturali, iktar aħjar. Fakkar kont namlu l-gulax. U nishtiqo kom tiprofaw. U issa għantlaw kom tiprofaw naqremek, ħannat fuq il-mejda. U nibdaw namlu ftit ħalib tal-lews u butir tal-lews. U issa wek għanna il-lews, kif għattilkom diġa għan namlu il-butir. U l-aktar ħaġa importanti biex namlu l-butir, palma ta' namlu l-peanut butter. Għawek għanna l-almond butter, issa dan rrit ikun sħun. Issa għaliex ħanuża il-Nutrimix u mhux magnohra. Għaliex il-Nutrimix peress taħdem 32,000 trefs per minute u taħdem bħala kinetic energy, ħajkollok iċ-ċans li tibqa' tisħon. Allura l-butir iktar faċli li jsir għalhekk inuża il-Nutrimix. Mela bekk number one għandna il-lows list. Miegħu ħantuħ palat, issa dan il-lows, ħanużawlu marfa mburġata għasel. U ftit cinnamon, jħallattom fl-imkien. Għax il-lewsu fih nifsu m'għandux toma ħafna, mhux toma qawwija. Imma sinjur, sinjur fil-proteins tiegħu. Mażgur. Imma tajjeb jiżidu xi ħaġa biex jiftuħux it-toma. Issa dan ħanitfa' fuq il-magna, ħanġib it-termostik. Importanti ħafna, it-termostik meta ħan nagħmlu l-butter u irrit nagħmel il-magnet għax iġġarti fuq għadna s-tuħ. Issa għawek lest, għara, għawek għandi tal-grinding, mela nafsilha tal-grinding tal-lest. L-aktar ħaġa importanti issa mhux nuża tal-grinding, ħanuża il-manual speed. Għawek għandek il-manual. Ħanuża 2 or 3, ħanamluh 3. U tħalli ħidurek. Biex tamlu daċċa. Sama tara li ġi krimi. Ġibiri netna li l-speed inqas. Iktar ma jdu, issa speed inqas. U jnibqa' ndawwar sama joħroġ żejt tiegħu. Għax inti qed issajjar tagħmel il-butir biż-żejt naturali tiegħu. L-għasel u s-sinna minn qegħdin hemm biex jagħtu palazz.
Issa minn ma jkollux paċenzja, joqgħod jistennija. Kull ma jrid jagħmel iżidu qattra żejt, jien ma nagħmilix, nistennija. Imma ġolta ma jiġix l-istess jekk tiżid li żejt. Eżatt, imma jekk xi ħadd jgħid maġġel u hekk. Ma kemm iddejt? Dan waqt lest. Mhilekx l-iddejt. Jiena nagħmel peanut butter, sunflower butter. Aha, anki sunflower tagħmel sunflower seeds, aha. Lest. Ara, the more it goes. L-iktar ma tħallih, iktar jiġi soft, ara. Jiet tindu, ara. Jiet tinti fawa ħeda. Iva, xa. Għalix għandek il-tajma? Iva. Nax jiet interessanti din. Għet, oġbu. Sabiħa ħafna. Għax inti tija program? Iktar, għet tija program. U jgħal tija short programs. Kemanda d-dun. Għax inti titti kontrolla li l-butirġi kif tixtieq wint. Fib li jkun il-ħin kif suppost biex inkella hekk kontli għażija forsi hija qatt risk. Ma le ta, jiġi rani mbagħad iktar. Eh, jiġi. U ma da jżommu fil-frix, ti jżommu. Nagħmlu ġo vażetti, ġo kontenitur tal-ġiġ. Nħobb nuża kontenituri tal-ġiġ u nista' għalek refriġerator. U kemm iżomm? Kemm iżomm? Għandek 51 months. Eh, yes. 15 days, 1 month. Insomma, jina ma nasib ti dum daqsek. Għax, tu zaqabel. Ma għandek xans ti sejdum lek xar. Ma għandek xans sejdum lek xar. Nutrimix, eccezjonali jesta najdlek. Veru, Marelli. Najdlek, jenna. Interessant. Ara, beda jġini batter għara. Eħe, għara, għara. Tara? Naqro, tikka zaħira uħra. U najdlek li l-est. Għaxi kontrolla, hux għara l-kien. Oh, xifu, nishtiqom kolla dawk li għandhom il-Nutrimix jgħamlu l-butir. Kull ma t-titu għal-lewz, tinka l-lajħu t-tfaw sħun, marfa mburġata qaser u ftit cinnamon. Jek ma tħobx il-cinnamon. Tista tħalli barra. Bħal ħabibti għaj li naf, ma tħobx il-cinnamon ma jagħmilx. Għet nħarsu li xaħat. Ejja, ma jħobx il-cinnamon. Għobna ta' minn. Jħobbu jena. Jħobbu, għobbu, ma għobna minn idejqu il-cinnamon. Għidelkom dal-butir u għaprezzjus, wert it li tamlu. Lest. Bux tajt li fiħi xogħol. Ara. Ara kem ġisa bieħ. Ara? Tista tħallef ti tiħor maġi tajjeb ħafna li. Tara? Ara, veru. Dasik. Ara wek għanna l-butir lest. Issa, nixtieq norik issa kif qegħdin nagħmlu dan il-lows. Kif nagħmlu l-almond milk. Mela le. Laqgħda hawnhekk nixtieq norik l-almond milk. Ħanġib piċċer ieħor għax jiena jkolli iktar minn wieħed. Ovvjament. Biex inkun nista' naħdem bih. Issa kull ma rrid huwa l-lows, il-lows li huwa nej. Mela l-lows li huwa nej fiha minnih. U naqra ilma. Hawnhekk hawn titlet, dan għal xi ħaġa oħra. Biex namlu l-ħalib kull ma rridu huwa nitfaw daqs 20 lewża. Nejjin daw? Nejjin issa. Għax inti l-ħalib ħa toħorġu mill-żejt naturali tiegħu. Hemmhekk għall-butir sajjarnih biex iż-żejt isna sajjarnih u jgħinna nindaħnu sew jiġina aktar krema. U hawnhekk iridu nġibuh iktar likwid u żed ħalib. U osservajt li tuża dejjem il-lews bil-qoxra. Jien nippreferih bil-qoxra. Issa jekk ma tippreferihx issa tagħmlu bil-qoxra. Basta nej. Issa mbagħad inti m'għandekx għalfejn tuża termostik issa f'dan il-waqt. Tafas tal-laqlatu sew, tixal il-magna u għawek għandek wahda mill-lichens. Xewek mandek xalfita minn xinti. U għandek tal-vegetable emmek, dik nużawa ħafna tara. Issek inti trid il-ħalib tuża di, toħod l-ok 2 minutes. Jekk tara tridu ktar infarrak ma jidur xejn frak, tamlu 4 minutes, jien 2 minutes bizzejt. Skont kem tridu inti kem tħoss il-lewża bħal hekk? Ma tiġix, issa dduq iktar qudiem. Ħan nipprovah fl-imkien. U hawnhekk għandna l-ħalib lest. Issa, oh, ħirex daqsxejn
fruar. Pero jekk inti tidu kies aħ titfadu s-silġ. Jiġik tajjeb. Ma palissa jinżillek ħafna tajjeb. U dan għalik. Cheers. Cheers, għandu. ħafna jiġik tajjeb. Tajjeb. Larelli. Prusit. Jiena l-gostija jina. Vera tajjeb. Prusit. Vera tajjeb. Sajk t-sjunti t-sidu lase. Tista' mbagħad t-tagħmel it-toħra tista'. Issa, mela hawnhekk għandna ħana ġew morru għall-butin. Dal-butin se nagħmlu bih ma m'għandniex għalxejn aħna. Għandi riċetta partikolari li dawn huma energy bars. Jien dejjem naħseb sa nieħu miegħi x-xogħol għall-iskola, kif ġejna mix-xogħol ġermen trid titnaqqar xi ħaġa jew kellha xi ħadd għandu ħtit tieħu xi ħaġa miegħu il-piknik jew issa jiġu żminijiet li ndomhom għaxej mixjiet. Vera? Issa, l-ewwel ħaġa ried nuri il-linseed. Iva, kemm tajba l-linseed. Għal kemm healthy l-linseed il-veru tajjeb. Għall-osteoporosis, ħafna nies li llum saru fissati. Jien waħda minnhom li nuża l-linseed kuljum. Eħej, tuża kuljum. Ejja, taħma s-sirjel, nħobbu jew ma s-sirjel. Titfaw hekk jew kellha? Jiena man fin-NutriMix nitħana. Ok. Nitħana. Għax jibda xej ibsa ta' tħallija. Imma ma ibsa. Hekk titħana. Mhux tajjeb. Ma taħdimx kemm suppost jgħidu, suppost titħana. Għax iktar toħroġ il-. Illum ħanħorġu ħafna pictures ta'. Għax hawn liż. Mela liż, nagħmlu mod jiena. Irid nitħan. Il-linseed. Il-linseed. Bin-NutriMix tista' tagħmel it-tieq tar-ross, it-tieq tal-balli. Fim issa di ħanġibuha trapp, kull ma trid huwa talaq il-magna, nixal. Għandi waħda tal-grinding u tal-qed. Għax hija mill li tkasfi. Kemm? Mill. Okej, għafax l-issa. Trap, trap. Għajta trap? Issa, mijaw, nista nżid l-għawt. Tajjeb? U nifnuħu kol. Tiħor? Toħf tizzajja, 20 seconds bizzajet. Għandek il-krempi. Il-stilek il-xol tajba. Issa l-lows ma ċinkisru kollu. Ma issa l-lows u l-krempi ma ċinkisru kollu. Titħalli bieċiti fjom. Eżatti, u għandi ċaja seeds. ċaja seeds jgħajdu għek tikol minnom jintafu fl-istok u ma tikolx ħafna. Ma ċirek xarrobom. Nesek xarrobom. Dawka jisom jintafu. Jintafu. U jiġu jisom. Irrit nibda nħodom, ma tanċ. Tajbira l-masirin, onke xarrobom minn lej. Tamilom batħalatom ma sir il-filodu. Taf kem kienu tajbin, ma l-jogurt. Iġi jisom ġelli. U ma anki tajbin. Uni xina jina nżom. Nżom. Ma tanċan divizzi, jut nibda nżom. Issa dili għanda tajja għanda il-pals. Ma ninti nafas il-pals. Biex ma tkissfilom xafna. Biex ma tkissir xafna. Ġili najt ħana meħtet muffins, sunna milom bil bil-pals. Jow omlet, jow pancakes, namen ħafna bija. Daqseg, kollox, daqseg. Użgurax, ma tix tfarraqom. Ħanżid dan il-butter. Ej, l-almond butter. Mem xa fejt għamlu kollu, ma ħan għamlu, mux ħazin. Taka biex jaqqadhom u kollu. Anka t-toma tiġi tajba. Anka t-toma. Jina lek nuħu għost namel l-almond butter, peanut butter, per eżempju, ħan għabes naqaf il-peanut butter. Jina namel peanut butter u ħan għafil refrigerator. U ħan għamel risotto. Jow kella ftit ross, kontorn, ma li kell. Nitħan ftit karotti. Nitfa żewġ imma peanut butter. U hemm qed nista' nagħmel riżotto. Lest. Jew rice salad. Peanut butter ukoll għax anki il- Nożaħ ħafna peanut butter. Il-karawetta jeb ukoll. Kollu il-nat kollha, tajba. Fadlilna lasel. Iva. Għax lasel importanti. X'qed nagħmlu hawn? Għankom il-riċetta daw kolla jishti u jistlu ninsi homepage jizzibu riċetta għaw l-ingredienti bil-metodu ta' riċetti kolla. U għawek kol ma minna vera faċli. Għamenna l-linseed, l-almond butter li għamenni ħahna,
Għamilna l-lows sħiħ u inkaljat f'dan il-każ, il-cranberries u l-ħafur. U ftit għasel. U ftit għasel. Issa t-nejn naħdem daqsxejn bil-pals. Ta' kemm taqgħad kollox daqqasa. Għandi bżonn nuża it-termostik. It-termostik meta nħawwas għandi bżonnu dejjem. Dil-stick importanti, għax inti qed tara li qed għalija sewwa. Ħanejn qed nagħmel lagħtu. Neħilu d-dowser minn nofs. Tajjebek. U tajba dik it-termostik li ta' sansa preċiż. Eżatti, qiegħda magħmula għalija. Ma dekx. Allura ndibija nħadem u din nafas. Tejnek tħawwar tux. Kważi nista'. Żur. Xina mbagħad labdejt naħdem bin-nutri mis soqgħod naħammeġ magna oħra. Tibqa' dejja kollox taħseb int. Żur. Ħawwatek. Sama bżejr saslu. Insajjer inħobb imma naħsel ħafna. Imma dejjem tħammex meta ssajjar. Bil-fors. Ma somma, dishwashers da żmien. Għal-ġunġlin l-inkaljajnih bil-lest, għatfaxu l-ekaw l-iz. Ok. Taf xandek ta' għamil, n-tinsef. Bissena bil-om. Għattil-om jill-li tal-limni fil-ħellu. Mela għek għanna t-taħli tal-li għamilna il-lows, il-butter tal-lows, il-cranberry, il-lows. L-inseed. L-inseed, għasel. Għasel. U s-sinamin. U s-sinamin. Għax s-sinamin ħafna. Mema jħobbu xie s-sajjallim ħna. Mbagħad ħangeż ruħ fil-ġunġlin. Il-ġunġlin. Għal-gwasti tagħkom. U jekk ħanuħu posti in-naħa tal-likla. Tal-likla. U hawnhekk għandi bżaraħ marħelu li ġiġa sajjarnieh, ftit tiġiċ li sajjarnieh chicken breast u ftit ġobon idem, cheddar, romano, parmesan li tħobb inti, jiena nħobb inħaltu. Ġej nista' nagħmel idim u ċeder u nħobb nagħmel anke. Għat-toma jagħmel toma tajba. Vera jagħmel toma tajba. Ma gosti u daw. Eżatt. Inħawtu? Gosti tiegħu. Kif ħallatna dawn l-ingredjenti flimki ħanżit naqa' spices ta' għandi ftit kumin u paprika. Kemmun vera tajjeb. Kemmun jina. Mmar. Nsibu tajjeb nies. Anka ma ftit chicken wings, kemmun u ftit għasel, jiena għalija biżejjed. Hawnhekk jien għandi is-sweet potatoes, speraw li tistgħu tarawni tajjeb, u dawn xwejnihom diġà. Issa nħobb nagħmel bil-qoxrab kollox jiena, niftaħhom minn nofs hekk. Davvero ġbuni jiena. Anka jkollok ħbib id-dar fil-għaxija, s-sibta t-tara film mal-familja. Kun xie t-tamel ikel ek bombastiku najgħina. Ta' t-tista ti preparaw minn qabel, vera? Għax qed tieħu naf xarba tajba. U taħu sweet potato bħal din imlija għandek tikla kompleta, vera? Sa jiena naħu l-polpa tal-patata hekk. Ara meta tixwiha fil-grilljosa vera tiġi tajba. Ftit polpa nżida. Faħħalna. Ma narmu xej lis. Jien nikolna mizza nħobb, eh? Ejna ma nħobbx narmi laqas. Għax l-ikla. L-aktar ħaġa importanti li meta tixtri. U dik tista' tuża kollox fiha, le? Ujgħu kollox. Jien l-aktar ħaġa importanti nagħti każ li meta nixxi l-ħaxix frisk nara li jkun frisk. Kun ixxi dak li għandi bżonn. Għax hekk inti tixtri u mbagħad fejn naf jien ma tużax. Kollok tar miegħu. Eżatt, il-ħaxix importanti. U ħafna nies ma jħobbux ħaxix li jista'. Naf, imma hekk għalhekk tajjeb li tagħmluhom mod li tħallat. Tħallat pereżempju dawn din il-patata, jacket potato, għandek ħafna ħaxix fiha. Eżatt. U speċi ta' għalihom, jisek, meta dira ta' jacket potato, minn tiex qed tikol ħaxix. Anzi, meta jrawha speċjalment it-tfal jieħdu kulda xejn differenti, preċiż. Vera. U sweet potatoes għandhom toma li vera jħobbu għat-tfal, hekk nara jiena.
U anki xaħġa ġdida. Eżatt. Taf kif, allura. Jgħidu gost bija. Ġit jisek. Mux titaqbihom imma speċika. Tuża l-immaġinazzjoni. Biex titaqbihom. Għax l-immaġinazzjoni ta' li timmaġina. Taħdem kollu mkien. Veru. Vera. Mux ikul tant anka ma l-gbar tittużax, anka l-gbar ta' ma jħobbu xaxix. Mela, wek għanna l-patata nistam ħafra. Qed nipprova naġġel għax il-ħin itilli hawn. Ndawruha waħda fir-ronek. Tajjeb lest. Issa. Kull marrit huwa. Nimla? Se ġa sajjarhom dawk issa ninsi. Ftit ta' kemm iddupp il-ġobon 10 minuti kollu. U jisħu jisħon kollu, xuf rajt. Jina. Ġieli, f'dan il-milli u namlom pur pezzi. Ej, zgur, ej, va veru. Issa nimlewom. Ma nħobb nimlihom ħafna jkajdru kbar. Ikollok ikla fiha dik, x'għandek għandek kollox, għandek il-ħaxix, għandek it-tiġiġ, proteina u għandek ħafna affarijiet. Tiġiġ b'żarah marħelu, ftit kjumen, kemmun u ftit paprika, ftit żgħira melħ. It-tiġiġ u b'żarah marħelu. U mbagħad għandi l-kemmun u l-paprika. U l-polpa tal-patata. Tal-patata. Sej kollox. U ftit ġobon li tħobb inti ċedder. Jien ħobb inħaltu kif qed diġà. Kif qed tgħid inti se tista' tkissjom minn qabel. Veru? Eżatt. Jiena s-sieb tinħobb fil-ħodu nipprepara l-filgħaxija biex mil-kċina tibqa' li nadifa ngħid toħ. Illum is-sieb tu ma ridx naqla. Speċjalment jekk ikunu ħnoqogħdu d-dar. Veru. Sawwi tirilassa. Eżatt. Mela hawnhekk patata lesta. Dejjem nagħmilha fil-grill joża fuq l-iskaffa ta' fuq qed nuża il-ngħidula din-net jekk ma magic shelf allura peress li ma teħilx magħha. Qed tista' ssajjer fuqha dirett minn għal dix. U mim li jieġa ħagġa dawk il-patata. Ija, ma esbiħu. Le, zgur, jek jiddu jkun. No, le, sewa, sewa. Għax issa, bit-tisira, forsi xrin kew li xifti. Taħseb, ha? Ma nafx, ta' taħseb int. Jina, ma naħsibx, għax għandek kollu xim sajjarem, jisek. Allura, ma naħsibx li se xrin kew li kwiz. Ma xbiħ. Xrin kew ma teħkluwom. Jizbiċċan teħkluwom. Ja, veru zbir, jidru għek, veru. Tajbi. Anki l-kuluri taħħa għandek. Sibda jifda l-milli, ja, blazat. Ek, sibda, veru. My god, ara. Għaxim lejtom, sir, lejtom zaħb ta' bieħatna. Rajt, issa. Għanna minn naqra soppa tajba ta' unna uftitiħor. Int biex wasal? Jina, kważi lest. Kem ġew zbir. Jina, naħseb ta' tajbin, daw, mux zbir, bis. Jiddok għallu fil-refrigerator, metta na' jħalo. Issa għek dawn il-patata kull marritu għantijom temperatura ta' 150 għal madwar 15 minuta jew 10 minuti kum bizzejiet. Alright. U issa emmek mela għanna il-patata l-esta u issa jkolli ċans nara li xamritinna. No, wow, vera zbiħ. Għara għu ma zbiħ, għanna bjom l-omnaqra. Għaxina n-għost. Bdaw laffariet għal xie ġmil, vera zbiħ. Tara? Jina septoma u kol għandu. Wow! Għana jidlek, zbih biex tati għom rigal. U kol. Ti zgur, għana, veru. Veru, veru, zgur. Issa, għammur daqxajn fej s-sigva per. Għaxrit namer ftit lanġas fil-imbitu s-sinna minn għed qasamittu. Għan uftit ilma minn nimbus, nfakkarkom daw kolla li xtiju jisir jafu fil-nimbus li l-ilma uwa it-tik ilma li jinti tista tuża għax inti ħajtik il-ċans li jifritra jek l-ilma, għanzi ħajaxsel l-ilma n-nimbus li jinti sa t-ixrob najdilom. Għawet jinti tista ċempel fuq 2-1-4-4-3-7 u tkun tista il-sirta fuq n-nimbus u għanka jkollok testa l-ilma li bħalissa qed intuħ b'xejn. U issa ħammur mela fejn is-sigva per l-ilma nuża' anke tal-nimbus għas-sigva per biex inkun nista' nsajjar bil-fwar.
għax importanti li jkolli l-ilma u issa ħajkollna ċans insajru ġo dan ir-riċipjent li għandi hawnhekk li għandu it-toqob ħaj nagħmel ftit Brussels sprouts u karotti li kull marit insajrhom 10 minuti kollox. Jiena dejjem nirrikomanda li l-ħaxix ma tantx issajruh għaliex irrid il-vitamini jibqgħu li kollu hemm. U grazzi għas-sigfa permettet issajjar bil-fwar ħajbqa' lek kollu hemmhekk u hekk għandna riċipjent ieħor. Din id-darba dan riċipjent għandu kontenitur. Dan kontenitur huwa riċipjent m'għandux il-qiegħ tadilu l-arja xorta, allura xejn mhu ħajħodd it-tomata xejn u l-likwidu il-juices ħajbqgħu wkoll hemmhekk. Issa kull marit huwa nżid ftit imbit aħmar u ftit żgħira cinnamon 10 minuti jkolli l-ikla u d-deżerta. Jiena nistidinkom biex tibqgħu magħna ħa taraw din l-ikla sempliċi sempliċi ftit ħaxix insajr bil-fwar. U ftit lanġas bl-imbit u s-cinnamon imma nista' niggarantilkom li vera ħajkun tajjeb. Għaliex għax bis-sigfa priħanti il-ħin kemm għandi bżonn u b'hekk isir u nkun nista' nikol ikel speċjalment għal saħħa ħjar. Ibqgħu hemm. Hawnhekk issa wasalna fl-aħħar ftit minuti biex nikkonkludu l-kollox. Imma fadlilna ħafna x'nagħmlu lista. Hawnhekk għandna l-gulax joqosna nżidu l-kidney beans, red kidney beans. U għanna ċiċri, joħna ħobba ċiċri tużan. Ħafna. Jina nuża ħafna. Anki li tibdi biz inħobb jina. Issa dinna li minna? Hija dika ħadd li kellek tieħu minna. Eżatt. Dawn nħawdu ftit. Li ħadd fuq. Ah, kemm ġi sabiħ. Qed innota ma żidniex likwidu? Le. Mela ara, żejjed. Sejr fuq narbax, m'għandix problemi. Mela dak huwa l-ewwel riċetta kważi lesta. Issa, hawnhekk għandna riċetta żgħira, xtieq narilhom malaj. Ara, hawnhekk għandi l-laħam taċ-ċanga. Huwa minnhom imgeżrin fit-tew. Fakkarkom qed tuża gradija tal-water less biex nixwi. Sewwa ħnilhom daqsxejn hemm. Naqbdu l-laħam. Tara? Naqbdu. Tom maqsam ta' minn-nofs u nirrowlija. Daw li zaħob nużom. Per eżempju, fil-axija ġejt mix-xogħol u rrid insajr xi ħaġa ta' malaj. Mela, mela. Tara? Xi dejat tajbin, lansi daw. Sempliċi. U t-tom tantu tajjeb. Nagħmilha hekk. Ġa tgħu oħra. Ngiswek. Idea tajba. Mux għalek, tista, għax kam jgħaj ta' xina naħdem, forsi għallura jibdew jishtu la' fajt lessi. Taf kem jisidu malaj daw. Kem xarfi għara kem tamilu malaj. Slice. Tarom ha. Ċanga lis. Da' sekk kollu, xna la' bilatu. Ma' għanna. Reċet doħra. Għantlopkom tibqaw ftit emmek, ħalla ħalla ftit idejja. U fil-pront namlu ftit soppa tajba, xiet intew ikki soppa fil-nutrimix. Mushrooms. Għanna l-mushrooms għawek. Tara, issa. Ġidda xej iż-żejjed, pero s-sena jgħek s-sena għamlu. Għanna melek, kara. Nżid għandi l-basla u l-ma. Tajje, ma s-somma ta' tista toqot. Jo, du għax s-sinti. S-sinti. Għetna melek, għetna buża x-mushrooms, il-mfaqqiħ. ħajinżel. Għek ikun ħaxix kbiru, ma jissa xoqt farwar iġdaqsek. Tajje. Ma da' għamil lewe sej tinżel. Għaddi tinżel. Issa ilma nofs litru. Mandiġ bizzet nofs litru, meħan ġifti diħor ta' nimbus. Issa, għettara nitfajt il-patata u kienet naqmu lija. Il-patata t-tallija from 5 to 10 minutes, minn 15 minuti. Biex neħila dak l-istarċ, il-toma tal-istarċ, xin kena t-ġik toma. Għaxa għek kollox iżom li il-toma naturali tijaw, dik hija l-beneficju t-tuża n-nutri. Issa, nxalu u għandek il-lajkin ta' s-sopop minna l-problemi ta' xejn, kem ta' fasa. Fl-axar kif l-est warat minn minuti, kif l-est s-soppa, nżidu l-pikin nuts fl ħalib għal min huwa intolleranti tal-ħalib u ftit tursin. Tlaqna ħan iddew bis-soppa l-ewwel.
għanna l-magna, l-esta Nutrimix, s-soppa kważi l-esta, kull marridu għanżidu il-pecan nuts, għakem jħagġbu l-da. Għaxan dom toma ta' jisubżar. Naqra ek, vera ġob. Jessa għanti 20 seconds. Just 20 seconds. Kem fitħan il-nat. Lokalit. Nuża l-pecan nuts. Tista' tużar minn. Lesta. Stajt fajt it-tursin maħħa, pero tantu qabel biex ikolli. Ah, fil-wiċċ. Ah, kemm jiġi tajb. Very nice. Ah, tajb. Di kollok id-duq, ha? Forsi. Għalġi fil-qalb kollha. Tajba, bil-ħogos bija. Issa di jiena nħogos nagħmilha minnajr ġobon, u għal min u għan tolleranti. Ija, minn rritizit il-ġobon. Zgur, tista zit il-ġobon. Inti għamilt il-bazi, għamilt il-. Issa, jina. Pos. L-ewel darba li għamilt il-mushroom soup bil-patata. Aha. Pero dejjem nirrekomanda tittalli ftit. Right? Għaxanki, il-patata issa tanti għadda xej iktar. Ma tiġi ta' bittek, ċanka wahda. Ma tiġiġ daqsek maħlula. Sawa, għemmek issanna wkoll il-gulax. Dan serviħ ma fuqx mixwiena. Dak il-gulax. Dak jina mort il-Ġermanja, u l-Ġermanja jiklu ħafna gulax. Għadle xej, għattirit namlu fil-program, għax mela jħagħobni. Għawek għanna. Eh, daka il-ċanga bil-bil-bil. ċanga bil-bil-bil-tom, vera ġuzbi. U nista inservijom u kol fuq. Għan il-mot, somma għanna huwa edoq xejla. Issa, għawet għanna il-patata. Il-patata. L-esta, l-esta, l-esta. Għakim fajt sabiħa. Sawa. Il-marelli, prosi. Un bat għanna fissigva per il-ħaxixu il-ħaxixu l-anġas, għanna raw kif sarinna. Għax miski, għet isiru għahed għaw. Wow. Vera. 15 s-sajjar, eh? Jinnajdilkom li tikol healthy fast food u għatajem. Għannuħu l-opportunit għan nir-ringrazzja l-ilkom li s-seguna minn ġimma l-ġimma, nir-ringrazzja l-Flash Productions u l-One, pero ma jistax nonqos li ma nir-ringrazzjax, nitlaq miħu ma nir-ringrazzjax il-Big Fresh tal-Mosta, il-Conis Fish Shop, il-Snow White Meat and Poultry għal-kultib tal-aħam, u kif ukoll l-Emmys, products, ma ma jonqossu kolli nir-ingrazzja l-Scott Supermarket, nir-rekomandalkom. Grazzi ħafna, n-detfalom bewsa, s-sibu l-Scott Malta kolla, ma tistax tmur ġara ħallu ma s-sib Scott, viċin zgur sa s-sibu. Scott Supermarket, nir-ingrazzja mill-qas, u kif ukoll nir-ingrazzja l-World Marketing. Għawek għanna il-lanġas. Sadik il-veru għara. Kemm ifaċċa. Għadha, li sajjart il-. Il-ħaxix u sajjart il-lanġas. Saħħaġa ħelwa jisek u saħħaġa. Eżatt. Jien verament nirringrazzja. Thank you, inti nana. Nisbraw li terġa tiġi maddum, x'kien gosti għajn il-qawwe. Għadda l-boħra, tinsiex. Dejjem ċemplinna fuq 2-1, 4-4-4-3-7 u tikkomunika ma daw kollha li sponsorjawna l-programm. Nerġa' nirringrazzjaw Scott Supermarkets, Scott Supermarket, Conis Fish Shop, Big Fresh il-Mosta, Snow White Meat and Poultry, Emmys u kif ukoll il-World Marketing. Jien nixtieq inselmilkom u nintaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla, saħħa.